Ir-rata ta' ħolqien ta' impjiegi taħt gvern Laburista hija d-doppju ta' li kienet taħt gvern nazzjonalista. Fl-ewwel 9 xhur ta' dan il-gvern kien hemm żieda ta' 5,302 impjiegi, filwaqt li fl-istess perjodu tas-sena ta' qabel kien hemm żieda ta' 2,856 impjieg. Dan joħroġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi juru li l-ħolqien tal-impjiegi laħaq rata ta' 61.3% sat-tielet kwart tas-sena illi għaddiet. Fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-Gvern qal li taħt din l-amministrazzjoni qed jaħdmu aktar nies u qed jinħolqu aktar impjiegi bil-fatti u mhux bil-kliem biss. Fil-fatt iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn Lulju u Settembru li għaddew pajjiżna kellu numru rekord ta' persuni b'impjieg. Il-Gvern innota wkoll li nofs iż-żieda fl-impjiegi kienet f'xogħol full-time, b'kuntrast mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel meta terz biss tax-xogħol li nħoloq kien fuq bażi full-time. B'hekk mhux biss qed jinħoloq aktar xogħol fil-pajjiż kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali, iżda l-impjiegi li qed jinħolqu huma ta' kwalità u joffru karrieri ta' sodisfazzjon. Fil-waqt li żdied ix-xogħol, f'Malta naqsu n-numru tal-ħaddiema li ilhom aktar minn sena jfittxu impjieg u naqas ukoll l-ammont ta' żgħażagħ mingħajr xogħol. Il-Gvern qal ukoll li r-rata tal-qatt f'Malta hija nofs ir-rata tal-qatt fiż-żona Ewro u r-raba' l-inqas fl-Unjoni Ewropea kollha. Dan juri li l-Gvern qed jirnexxielu jindirizza l-kwistjoni tal-qatt wara li l-amministrazzjoni preċedenti għaddiet lil pajjiżna minn xhur twal ta' instabilità politika u tnaqqis fil-fiduċja tal-konsumaturi u n-negozji. Fl-istqarrija, il-Gvern wera sodisfazzjon għar-riżultati pożittivi miksuba u qal li tmexxija ffukata u determinata favur l-impjiegi ser tkompli matul il-leġislatura kollha. L-an tal-Gvern huwa li s-settur privat jingħata kull spazju u inċentiv sabiex ikompli joħloq aktar xogħol b'kundizzjonijiet tajba illi jippremjaw il-bżogħlija u l-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin.